Waħda mill-ewwel proposti mill-Kumitat il-ġdid tal-MDA il-Malta Developers Union hija li tiddaħħal forma ta' penalizzazzjoni ta' punti lil dawk il-kuntratturi u dawk li jaħdmu fil-qasam tal-bini li jiksru ir-regoli li suppost jimxu magħhom. Eventwalment dawk li se jiksru liġi se jħarsu penali ħorox li jafu jwaslu għat-tneħħija tal-liċenzja ta' xogħol fil-qasam. Dan ħareġ mill-laqgħa li l-istess MDA kellha mal-Gvern fejn fost l-oħrajn qalet li lan tagħha huwa li tħares l-ewwel u qabel kollox lill-industrija tagħha, iżda wkoll lan tagħha huwa li tħares lil dawk fil-madwar. Fl-istess laqgħa intqal bosta drabi li dawk li qed jgħixu qrib l-iżvilupp għandhom dritt li jgħixu fil-kwiet. Sandro Ketkut, il-President tal-MDA, qal li bħala union il-bibin tagħha mhux biss kienu miftuħina għal ħaddiema fil-qasam tal-iżvilupp, iżda wkoll għal dawk li kellhom ilmenti fuq l-istess ħidma bil-kuntratturi tal-bini. Ketkut qal li permezz tek kien qed jisma' iż-żewġ naħat u għalhekk li l-union qed tipproponi din l-idea tal-punti fuq bażi ta' diskussjoni. L-MDA mill-naħa tagħha sostniet li mhux tajjeb li f'Malta ikollna biss kostruzzjoni u għalhekk qalet li trid issib bilanċ u qal li fuq bażi ta' żvilupp hemm bżonn li nħarsu aktar il-patrimonju ta' pajjiżna.